Frar ifawwar il-bjar li jkun mela f'Jannar. Żgur li waqgħu li jiddeskrivi t-temp li laqat lil pajjiżna matul dan ix-xahar. Xahar karatterizzat minn diversi maltempati ta' xita u riħ li saħansitra waslu għal ħsarat estensivi u anke mewt ta' persuna. Il-jum tal-ġimgħa ma kien xejn inqas kif minn fuq pajjiżna għaddiet mewġa ta' xita u riħ li minkejja ma kienx kbira daqs dawk ta' ġranet preċedenti ħallit warajha diversi ħsarat. Sorsi Ripo News ikkonfermaw li fortunatament ma kien hemm l-ebda rapport ta' ħsarat estensivi madwar Malta. Iżda jidher li l-maltemp laqatsew l-inħawi tal-Iskola Iżlamika Marjam al-Batul, tant li qala diversi siġar u ġarra f'ħajt li jifret l-iskola minn ċimiterju li hemm Biswit. Il-kap tal-iskola qal li l-maltempata tal-ġimgħa filgħodu laqtet l-iskola l-ftit sekondi, iżda ġobet magħha diversi ħsarat u biża' fost l-istudenti ċkejknin. Kienu ftit sekondi daqsxejn differenti mis-soltu għaliex fejn minnhom jiġifieri temp suwit f'salt, bdiet niżla xita qawwija u riħ qawwi u bdejna naraw anke ġifieri siġar jiċċaqalqu ġifieri b'mod qawwi. Tant li realizzajna li anke waqal ħajt li huwa jisu diviżorju ħanajtek bejn l-iskola u ċ-ċimiterju. U xi ħriġ biex tara ġara nsib wieħed mill-istaff tagħna jipprova jżomm il-bieb għax il-bieb beda ovvjament jipprova jgħalqu, però tant kien riħ qawwi li l-bieb ma setax jimbuttaħ. Ftit sekondi ġifieri, però kienu ftit sekondi li anke affettwaw it-tfal, speċjalment it-tfal iż-żgħar, tifhimha ġifieri daw twerwru l-ewwel tiswied ma kienx hawn dawl. Huwa mifhum li l-maltemp se jippersisti fuq il-Gżejjer Maltin, hekk kif pajjiżna mistenni jintlaqat minn iżjed maltemp birrat li aktarx ikun ikkaratterizzat minn mumenti bħal biet tax-xita qawwija bis-silġ u sajjetti.